ġabru in-sara bl-akbar ferħu ħeġġa amoru imoru sabete. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazza ta' Sidna Ġesu Kristu li twielet għalina li mħabba ta' Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Qegħdin fl-ottava tal-Miliet fejn il-liturġija turina ġurnata b'ġurnata il-ħafna sinjali tal-Miliet u mas-sinjali hemm it-talima. Illum naraw id-dawl. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa, nitolbu maħfra taħtijietna. Mulej inti d-dawl għal-ġnus kollha, mulej ħnina. Kristu insir bniedem bħalna bit-twelid minn Marija Verġni, Kristu ħnina. Mulej in bil-qawwa tal-Spiritu Santu qiegħed fostna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien infaħru l-mulej. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi frat il-bedmin ta' rida tajb. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, nadurġiek. Rodurek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ibn Maħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf ta' Alla bejn il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-għad tal-tana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fi glorja tal-Missier. Amen. L-udisa din nufruwa għal Nikolina u Klement Bajjada. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej, għati d-dawl il-fidili tiegħek u dejjem kebbes il-qlub tagħna bid-dija tal-glorja tiegħek biex qatt ma jifqu jarfu is-Salvatur tagħhom u jinaqdu fis-sewwa miegħu Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, b'dan nafu li narfu l-Ġesu, jekk inżommu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena naf u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu hu giddieb u l-verità mhijiex fih. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. B'dan narfu li aħna fih. Min jgħid li qiegħed jammar fih jeħtieġ li hu jgħix kifex hu stess. Eżiż, minix nikdbilkom xi kmandament ġdid, imma kmandament qadim li kellkom sa mill-bidu. Il-kmandament il-qadim hi il-kelma li intom smajtu. Madankollu kmandament ġdid qiegħed nikdbilkom għax seħħ tassew fi Kristu u fikom, għax id-dlamm għadda u d-dawl tas-sew ġa qiegħed jiddi. Min jgħid li qiegħed fid-dawl u jobgħod il-ħuħ għadu fid-dlamm sa issa. Min iħobb il-ħuħ jammar fid-dawl u fih ma hemm ebda tfixkil. Iżda min jobgħod il-ħuħ jinsab fid-dlamm.
jimxi fid-dlam u ma jafx fejn hu sejjer għax id-dlam emilu għajnejh. Il-kelma tal-mulej. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Għannu l-mulej għanja ġdida, għannu l-mulej fl-art kollha, għannu l-mulej birku ismu. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġobijiet tiegħu. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Jahwe hu li jagħmel is-smewiet, ġmielu sebħ huma qudiemu, qawwa u sbuħija fis-santwarju tiegħu. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Alleluja, alleluja, alleluja. Dawl biex iddawwar il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Wara li għal-ilhom iż-żmien għal-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Muse, ħadu lil Ġesu Ġerusalem biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sakrifiċċju pargamem jew żewġ bċiċen kif jingħad ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u twajjeb, u kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx ser jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u xħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet tgħid il-liġi, huwa laqa fuq dirajh birek lill-Alla u qal: Issa u Sidi tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi-sliem skont kelmtek, għax għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħi li jien tħejjejt għall-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun birikom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan ser jiġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Ser ikun sinjal li jmeruh u intu wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Il-kelma tal-mulej. Dan Xmun kien wieħed bħal poplu kollu ta' Iżrael jistenna il-Messija. U Alla wedu li jarah qabel ma jmut. U x'sinjal kien jistenna minnu? Għalinna: Int ħejjejt tal-poplu kollha dawl biex idawwal il-ġnus. Issa d-dawl fi żmien il-miliet naraw fit-toroq, naraw fid-djar li huma affarijiet sbieħ, però minn dak id-dawl tat-tiżjin irridu naraw x'dawl ġibilna Ġesu bit-twelid tiegħu, bil-misteru tal-imħabba tiegħu. Għaliex x'jiswa nagħmlu l-presepju u mbagħad id-dawl veru tal-mulej ma narawx kif semmejna u smajna fl-ewwel qari fejn jgħid min jemmen falla u jara d-dawl tiegħu u ma jħobbx lill-proxmu tiegħu qisu ma ra xejn, anzi isejjaħlu giddieb. Issa jien nistaqsi, dak Ġesu li twieled għalina, illum min huwa għalina?
u jippreżentalna ix-xmum li jgħidlek. Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael u jkun sinjal li jmiruh u intu wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fi qlub ta' ħafna. Dan hu Ġesu. Ġie biex dak li hu qadim, dak li hu dam ibidlu fid-dawl u fil-verità. Għalhekk jgħid se jkun il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. U Ġesu dak li kien ħażin fl-istituzzjonijiet tal-poplu tagħna nistgħu ngħidu li farrakhom. Għaliex il-poplu kien tant esaġerat fil-osservazzjoni tal-liġi illi tilef kull sens u kull spiritu tal-liġi. U Ġesu naraw kemm sikwit kien jiddiskuti mal-iskribi u l-Farizej fuq dan l-argument. Għaliex kienu jafu l-liġi imma l-ispirtu tal-liġi ma kienx la fuq fomhom u lanqas f'qalbhom. U għalhekk Ġesu huwa l-waqa ta' dak l-istituzzjonijiet ħżiena, allura nistgħu ngħidu il-waqa ta' dlam, ta' dnub, għax Ġesu ġie biex jifdina mid-dnub tagħna. U ġej mal-waqa tiegħu ta' dan il-ħażen, ta' dan id-dlam, hemm il-qawmien, hemm ħajja ġdida. U aħna naraw dawn il-ħajja ġdida bil-misteru tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Għax il-miliet u lejt huma ħaġa waħda huwa misteru wieħed. Għax Ġesu ġie biex jifdina bid-dem tiegħu u bil-qawmien tiegħu. Allura din il-waqa ta' dnub naraw il-qawmien mid-dnub bil-qawmien ta' ħajja ġdida bħala nsara bil-qawwa tar-riżerezzjoni ta' Kristu. U l-qawmien veru mbagħad huwa dak li għalilna San Ġwan fl-ewwel qari. L-imħabba tal-Alla u tal-proxmu li ma nistgħux nifirduhom. Għax qalilna min jgħid li jħobb lill-Alla jew jara lill-Alla u mbagħad ma jarax lil-ħu bħala proxmu huwa giddieb. Issa nispera li ħadd minnha mhu giddieb għal minu naħseb u nawgura illi kull wieħed u waħda minna li din jieħdu sehem b'din iċ-ċelebrazzjoni kemm hawnhekk preżenti fis-santwarju u kemm bil-mezzi soċjali nagħmlu din ir-riflessjoni. Id-dawl tal-imħabba ta' Alla qiegħed f'qalbi, qiegħed f'ommi, ngħixu dan il-kmandament tal-imħabba fraterna. Veru li ċerti sitwazzjonijiet huma tqal, imma ma toqol hemm ukoll il-qawwa tal-grazzja. U għalhekk sejjaħ ukoll u se jkun sinjal li jmeruh u anke jien qiegħed jgħid il-Madonna li sa tbati. U Marija batiet mit-twelid sal-mewt ta' bina Ġesu. Għax Marija naraw ukoll bil-wifqa taħt is-salib, allura meta qalet hawn jien il-qaddejja tal-mulej, qalet fil-konċepiment ta' Ġesu sal-mewt tiegħu. Issa anki aħna bħala insara nagħmlu minn kollox biex ngħixu il-ħajja tagħna. Imma jekk ma jkollniex dan id-dawl għaliex qalilna Ġesu ġie biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fi qlub ta' ħafna. U d-dawl tal-imħabba tal-Alla kapaċi jikxef id-dlamijiet li hemm fil-qalb, in-noqasijiet li hemm fil-ħajja tagħna. Imma Ġesu ma ġiex biex jikkondannana, imma biex jisalvana. Kif jgħid l-Evanġelista Ġovanni qal Alla huwa mħabba u tant ħabb lid-dinja li batt lill-ibnu biex min jemmen fih ikollu l-ħajja. Għax Alla ma bax lill-ibnu biex jiġġudika jikkondanna d-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Allura jekk Ġesu narawh li twielet għalina, rridu nemmnu
dan id-dawl. Ġie biex inaħħi kull dlam, kull tip ta' ħażen li hemm f'ħajjitna. Allura jekk nagħmlu ħillitna biex innaħħu dan id-dlam, dawn l-affarijiet ħżiena f'ħajjitna, naħseb inkunu qegħdin niċċelebraw kif jixraq il-festi tal-miliet. Ħuti eżjes, illum jum ġdid feċ għalina. Ejjew il-koll nadorawh għax illum daw ġdid mela d-dinja kollha. U bil-ferħ ngħidu, tifraħ l-art kollha bil-miġġa tiegħek mulej. Tifraħ l-art kollha bil-miġġa tiegħek. Biex l-insara jgħixu b'impenn il-kmandament tal-imħabba u jikbru fil-fidi tagħhom fi Kristu, is-Salvatur tal-bnedmin kollha, nitolbu tifraħ l-art kollha bil-miġġa tiegħek mulej. Biex il-bnedmin li jgħixu fid-dlam tal-egoizmu, tal-mibejda, tal-firda, jintrebħu bid-dawl tal-miġġa ta' Ġesu, il-prinċep tal-paċi, nitolbu l-art kollha bil-miġġa. Biex tbirek lill-ommijiet kollha bl-interċessjoni ta' Verġnu Marija li tqaddishom fil-vogazzjoni tagħhom, nitolbu. Biex aħna il-koll niġġieldu kontra d-dub u nżommu moqluqin fina nfusna u ma nħallux nintilfu bid-dlam nitolbu. Nitolbu biex il-mulej jagħtina d-don tax-xita li tant għandna bżonn biex l-art qatt ma tixħadna mill-frott tagħha. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché la luce che Gesù ci ha portato a Betlemme sia la nostra forza e la nostra luce nelle nostre scelte e nelle nostre azioni di amore fraterno. Preghiamo, nitolbu. Tifraħ l-art kollha bil-res ukoll fis-silenzju it-talb personali tagħna. Mulej, ġej iżurna fil-ħnina kbira tiegħek. Enna ħanejxu l-kmandamenti tal-imħabba u nimxu fid-dawl ta' żjara tiegħek biex l-eżistenza tagħna tkun kollha kemm hi offerta lilek li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jisru għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol bniedem li minnu jisru għalina x-xogħol tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ilha l-offerti tal-poplu tiegħek biex bijhom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiret tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja tagħna
irrodurek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb mamul bniedem, rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu li Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġeli u mal-arkanġeli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għejda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawiet u l-arti mlija bil-glorja. Osanna fil-għoli tas-smawiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, bħal ħobs, ratti l-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikra ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mettijek mun. Għalek, aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħajr, għax oġbok tilana, għawn u dimek biex naduk. U mitċa kontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna b'risewihet, l-inna li nirdu sem fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U għattaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu għaddis kollu tiegħek. Ftakar fħutna Nikolina u Klement Bajada li joġbok issejħilhom għal għandek minn d-dinja. Ftakar ukoll fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostol u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Għad-dawl tal-ewwel qari, jekk aħna narfu li Alla huwa missierna, ma nistax ma narfux il-proxmu bħala ħutna. Ejjew, dan id-dawl ġdid li jagħtina l-mulej, inkunu iktar maqudin ma' ħutna. U għalhekk nitolbu kif għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismik, tiġi saltatek, ikun li tritint kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda l-iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħi.
la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' knisja tiegħek. Għati jaslemu laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li se nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħadina l-paċi. Danu Ġesu id-dawl tal-ġnus kollha. Dan il-ħaruf Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejni naħna l-mistidna l-ikla tal-ħaruf. Ma jistħolix. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled qalbi miegħi taqabba. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled qalbi miegħi taqabba. Oreħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bik tixxabba. Ejja u Alla f'ejdej tiegħek jisrif qalbi jotni tiegħi. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled qalbi miegħi taqabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadlek miegħi. Ħarsek ħelwa tiħdni bdija, li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled qalbi miegħi taqabba. Ħallejtu Alla sema biex tgħix fostih il-bnedmin. Sirt bniedem wieħed minna biex tibdilni l-ħaddiem.
life talhia, o Allah tahnina, min kem batiyate, min habada au kliftei, min kem batiyate, min habada au kliftei. U li bentalla sar bnidem. Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. O Alla, int qarbinna u tressaqna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tal-Ewkaristija. Kabbar fi qlubna il-frott tal-qawwa tiegħek biex waqt li nirċivu dan id-don minn għandek bl-istess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċivu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu u nafdaw mhux biex din il-ġurnata imma mod partikolari il-familji tagħna. Ristqejn lejn il-festa tas-Sagra Familja nhar il-Ħadd biex fil-familji tagħna tkompli tikber l-għaqda, il-fidi u l-imħabba. Walek ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, immirkejn di fosti nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina metin bi, issa fis-sija tal-mewt tal-Amm. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba' il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Dinni la